Fit-tliet ġimgħat is-sezzjoni ġdida tal-Korp tal-Pulizija Remote Reporting Units ipproċessat qrib 150 rapport li nies għamlu minn djarhom. Is-Surġent Leiden Spiteri qal lill-TVM News li l-aktar rapporti komuni kienu dwar ħsarat fuq vetturi, dokumenti tal-identità mitlufin, frodi u hacking. Jekk ikun rapport daqsxejn iktar kumpless, pereżempju, meħħek jawlek il-Facebook profile. Aħna nieħdu r-rapport tiegħek jiddaħħal f'sistema b'mod holistiku, niġbru nsaqsuk numru ta' domandi biex ikollna bażi tajba ta' rapport u aħna ngħaddu dan ir-rapport li Cybercrime Unit għal iktar investigazzjonijiet min-naħa tagħhom. U l-istess jiġri għal rapporti oħrajn, pereżempju kollok online fraud. Nadduhom bat tal-follow-up lill-Economic Crimes Unit. Jiddependi n-natura tal-każ. Fakkar li f'każ ta' urġenza bħal inċident ta' traffiku b'nies feruti jew serqa, wieħed għandu jċempel in-numru tal-emerġenza 112. Żied li kull rapport li jidħol għand il-pulizija jiġi investigat jekk ikun meħtieġ, il-persuna tista' tibqa' anonima u issa iżda li mhux se jagħti lok għal xi forma ta' abbuż għax sempliċiment xi ħadd ikollu l-anżid tal xi ħadd ieħor. Jekk jirriżulta li m'hemmx bażi sabiex wieħed jagħmel rapport u mbagħad forsi jekk jagħti lok li rapport ikun fals dak mbagħad jaqa' taħt kategorija oħra fuq rapporti folots. Jiġifieri però l-pulizija fid-dmir li kwalunkwe rapport li jkollha tinvestigah. Spiteri qal li l-formula online ma tippermettix li wieħed jemes ritratt magħha iżda dan ikun jista' jgħaddih wara meta jikkomunikaw mal-pulizija. U temm jgħid li din l-inizjattiva tifranka ħafna ħin u tissimplifika l-proċess biex wieħed jirrapporta każ bla ma joqgħod imur l-għassa. Il-metodi moderni qed jikkumplementaw dawk tradizzjonali, dawk li fis-sens li inti tmur tagħmel rapport faċli, ġifieri l-korp tal-pulizija tikompli adatta għal mażminijiet u jiġġedded sabiex jipprova jkun iktar korp modern u li fl-aħħar mill-aħħar joffri servizz effiċjenti u professjonali liċ-ċittadini hemm barra. Kopja tar-rapport intbagħat permezz tal-post elettronika.